Ir-retorika li juża l-ex-President Amerikan Donald Trump issa qed tintuża minn Robert Abela meta jgħid li l-qorti qed twettaq terrorizmu politiku u dan jista' jwassal għal attakki fuq l-istituzzjonijiet. L-istess bħalma kien ġara meta numru ta' Amerikani attakkaw il-Capitol fis-6 ta' Jannar tal-2021. Kienet din l-analiżi li għamel l-editorjal ta' Sunday Times of Malta meta fisser kif Robert Abela bl-attitudni li qed jieħu qed jinsa li hu Prim Ministru u li fuq kollox huwa wkoll avukat. L-editorjal spjega kif meta Robert Abela dawwar il-kanuni fuq il-maġistrat li qalqet l-inkjesta Vitals huwa beda juża r-retorika li kien uża Trump meta ma kienx aċċetta ir-riżultati elettorali, retorika li kienet waslet għal protesti violenti. U għalhekk jekk din ir-retorika tippersisti fil-jiem li ġejjin meta l-irjus jibdew jisnu, tista' fil-fatt wassal għal xeni simili bħal dawk li rajna fl-Amerika 3 snin ilu meta intilef kull kontroll u rajna xeni ta' violenza. Fil-preżent Trump qed domina l-aħbarijiet kif kontinwament qed jgħid li l-akkużi li qed jaffaċċja fil-qorti huma akkużi fabbrikati biex jitelfuh l-elezzjoni. L-istess kif qed jgħid Abela f'pajjiżna. L-editorjal innota kif il-Prim Ministru Malti mhux talli uża l-istess retorika talli qal ukoll li r-riżultat tal-elezzjoni jiswa aktar mill-konklużjonijiet tal-inkjesta Vitals. Bl-editur jgħid li minkejja li l-poplu għandu dritt jażel min jigvernah dan m'għandu qatt dritt li jażel min jiġi mħarrek u min le. Tattika oħra li Robert Abela ħa minn Trump hija li l-establishment qed jaħdem kontra l-gvern. L-istess retorika li kien juża Joseph Muscat meta kien jgħid li huwa l-underdog li kontinwament jitħabat mal-establishment li qed jaħdem kontrih. Bl-editorjan tat-Times jgħid li ma jistax jifhem kif Partit Laburista ilu 11-il sena fil-gvern irnexxielu jaħtaf kull awtorità u istituzzjoni u inkredibilment irnexxielu jikkonvinċi lin-nies li xi establishment qed jikkontrolla l-poplu. Dan meta l-establishment kif qal is-sit Levin Malta riċentament huwa ħadd ħlief Robert Abela nnifsu.